lajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt taġin jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira, dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija, nagħtu merħba għal kulħadd li intom qed issegwuna permezz tat-television, nagħtu merħba b'mod speċjali anke lill-morda li qed ukoll anke jsegwu l-quddiesa permezz ta' din it-trasmissjoni. Ejjew ħuti narfu ħtijietna ħalli kif jixraq niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għad widen għat-talbum li tagħna. Għam li naraw sewa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkomplu sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien iż-żagħżugħ Samwel kien jaqdi l-mulej ma' Eli. Imma l-kelma tal-mulej kienet rari f'dak iż-żmien. Ftit kien hemm deriet. Ġara li jum wieħed Eli kien mistrieħ f'postu għax għajnejh kienu bdew jintfew u ma kienx jista' jara. Il-mużbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefix u Samwel kien mimdud fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ, Samwel, u dan wieġeb, hawn jien, u mar jiġri għand Eli u qallu, hawn jien għalfejn sejjaħt li. Wieġeb, ma sejjaħtlekx, erġa' mur imtett. U reġa' mar jorqod. U s-sok tal-mulej sejjaħ, Samwel, u Samwel mar u għand ġeli u qallu, hawn jien għalfejn sejjaħt li. Wieġeb, ma sejjaħtlekx ibni, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma għarafx il-mulej, u anqas kienet għadha ma ttarfitlu l-kelma tal-mulej. U s-sok tal-mulej isejjaħ, Samwel, għat-tielet darba.
U dan qam u mara nteli u qallu, hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ liż-żagħżugħ. U qal lil Samwel, mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu. U ġie l-mulej waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra, Samwel, Samwel. U Samwel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. U Iżrael kollu minn dan sa Birsaba għaraf li Samwel kien tassew profeta tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'qawwa fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-għajta tiegħi. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u ma jmurx mal-gburin mogħtija għall-gideb. Ngħidu flimkien, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien għedt hawn jien ġej. Ngħidu flimkien, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Ngħidu flimkien, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej dan inti tafu. Ngħidu flimkien, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni għand Xmun u Indrij. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq leha, qabada minn ida u qajjimha. U d-deni ħalliha u bdiet isservihom. Fil-għaxija mbagħad finżur ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-belt quddiem il-bib inġabret il-belt bi ħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareġ għad kbir ta' xjaten li huma kien xaħalihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qgħad hemm jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U għalilhom, ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nippriedka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tal-Evanġelju.
Eżis għadna kif smajna, xena jew rajna, assistejna biex ngħidu hekk permezz ta' dan il-qari xena ta' tenerezza kbira. Ġesu li ħareġ mis-sinagoga imur ma' Ġagbu u Ġwanni, Xmunu u Indri u qalulu li kien hemm il-mara ta' Xmun li kienet marida fis-sodda. U malajr qalulu biha. Hekk li tolqotni ħafna f'din ix-xena huwa l-mod ta' kif Ġesu jittratta ma' din il-mara. Ma qalilix trid fiq ma qalilha xejn. Kull ma għamel kien resaq leha, qabadha minn ida u qajjimha. Xiġifieri meta taqbad idejn xi ħadd. Meta naqbdu idejn xi ħadd normalment nagħmlu handshake aħna ġif naqbdu idejn xulxin bħala sinjal ta' ħbiberija pereżempju. Jiena naqbadlek idejk biex niddereġik, biex ngħinek timxi. Naqbadlek idejk biex nagħtik support. Imma wkoll anke naqbadlek idejk biex nikkontrollak ħalli ma tagħmilx vjolenza. Jiġifieri hemm ħafna modi ta' meta inti taqbad idejn xi ħadd. Imma Ġesu hawnhekk jaqbad idejn din il-mara u jqajjimha. U l-Vanġelu jgħidilna u d-deni ħalliha. Bħalissa sfortunatament ninsabu fi żmien id-deni. Ħafna qed jibqgħu ġewwa sfortunatament minħabba d-deni. Probabbilment anke minħabba il-kesħa. Imma llum eżis nitolbu l-mulej jaqbdilna jdejna. Ħalli jfejjaqna minn ħafna kwalitajiet ta' deni. Pereżempju, id-deni ta' supervja. Hekk nitolbu l-mulej jaqbdilna jdejna ħalli jfejjaqna mid-deni tal-ejra. Nitolbu l-mulej jaqbdilna jdejna ħalli jfejjaqna mid-deni tar-reba. Il-Papa jgħidilna wkoll inħallu l-mulej jaqbdilna jdejna biex jfejjaqna mid-deni tas-seksi. Tant kwalitajiet ta' deni. Il-lista ta' deni hija twila ħafna. U għalhekk mulej jfejjaqni minn kull kwalità ta' deni. U forsi anke biex nikkonkludu hekk l-ewwel qari illum jikkonkludu b'sentenza importanti. Samuel kiber u ma ħalla ebda kelma tal-mulej tmur fix-xejn. Nitolbu għalhekk iva l-mulej il-grazzja mhux biss li jfejjaqna mid-deni, imma wkoll il-grazzja li l-kelma tiegħu ma tmurx fix-xejn mill-ħajja tagħna. Il-mulej Ġesu ġie biex ifejjaq mhux biss il-ġisem tal-bniedem imma lill-bniedem kollu. Flimkien magħna Ġesu issa jitlob lill-Missier li qatt ma jaqaf jieħu ħsieb ta' wliedu. Ngħidulu għalhekk Salvana mulej. Salvana mulej. Mulej, il-Knisja tiegħek hija mifruda bell-insara, persegwitata f'ħafna pajjiżi u feruta bid-nubit tagħna. Saħħaha u ġeddida dejjem bil-grazzja tiegħek nitolbu. Salvana mulej. Ħafna popli għadhom qed ifittxuk qalb sinċira. Ibatilhom nies qalbina biex iħabbrulhom l-imħabba li wrejtna f'ibnek Ġesu nitolbu. Salvana mulej. Ftakar f'dawk fostna li qegħdin ibatu fir-ruħ u fil-ġisem, speċjalment bil-mart. Fejjaqhom u dawwalhom fid-dwejja tagħhom nitolbu. Salvana mulej. Qabel ma aħna stess ġejna nfittxuk, inti sejjaħtilna u sirt bniedem biex tagħtina lilek innifsek. Jaqaf magħna fil-mixja tal-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Salvana mulej. Għat-talb tal-familja mqazza ta' Nażaret nitolbuk ukoll mulej sabiex tfejja kull kwalità ta' deni fil-familji tagħna nitolbu. Salvana mulej.
u għalla missier eħlisna minn kull deni li jista' jeqret li ruħna u ġisimna u għallimna fl-imkien miegħek innaqsu id-batija ta' ħutna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna li bata u mitalina u issa huwa glorifikat għal dejjem. Amen. Imbierek int mulejla tal-ħolin kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbierek int mulejla tal-ħolin kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Il-għana mlijala tagħna u mlulin mudin u għamil knjoġu b'dan is-sagrifiċċju qed nofrulek. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs. Ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla kal-kalċi. Reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan
b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu bil-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sin Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nitħarru bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Jisem ta' Kristu. Aħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċċa kontana nitolbuk biex bħal min tiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel naqdu kif jixra billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li ikun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna, eħlisinna u jaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' tal-tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dobietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġena l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw illum il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru, meta Sidni Ġesu Kristu qam minn bejn l-umwiet. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi salt nagħtek, ikolli trid kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna din ubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. It-tieni misteru tal-glorja jikkonsidraw meta Sinjur Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la daħanix it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa,
u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tretin kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitta Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Il-ħames misteru tal-Glorja, meta Sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiġi salt natek. Ikolli tretin kif fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Salve Regina. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi salt natek.
Ikolli tritin kif fis-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru li minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slema dik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. U mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Il-litanija Lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija del Verġni, inkunu meħlusin midweja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirtu żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slemarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha.
Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Madde Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla jien f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallittinna f'tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.